Il-Labour Force Survey magħmul mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jindika li pajjiżna għandu l-ogħla rata ta' ħolqien ta' impjiegi fl-istorja. Fil-fatt fit-tieni kwart tal-2015 ir-rata ta' impjiegi f'Malta laħqet 63.9%, l-ogħla rata li qatt ġiet irreġistrata mindu bdiet tinġabar din l-istatistika għal pajjiżna. Sa tmiem Ġunju 2015 kien hemm kważi 185,000 persuna jaħdmu li tfisser żieda ta' kważi 3,250 persuna fuq sena qabel. Din iż-żieda b'kuntrast tal dak li kien jiġri taħt l-amministrazzjoni preċedenti hija kollha f'impjiegi full-time u mhux f'dawk part-time. L-aktar li benefikaw miż-żieda fl-impjiegi kienu n-nisa. Mentri sa tmiem l-amministrazzjoni preċedenti 45% tan-nisa kellhom impjieg, dan il-proporzjon issa tela għal 51.5%. Kien hemm żieda qawwija wkoll fl-impjiegi fost persuni ta' aktar minn 55 sena li issa għandhom rata ta' impjiegi ta' 42% kontra 38.6% sena ilu. Permezz ta' din iż-żieda fl-impjiegi, ir-rata ta' qatt f'pajjiżna waqgħet tal-5.4% sa Ġunju meta sena qabel kienet 5.8%. Din hija l-inqas rata ta' qatt għal dan ix-xahar mindu l-Eurostat bdew jiġbru dawn il-figuri għal Malta aktar minn 15-il sena ilu. Il-Labour Force Survey jindika wkoll li matul it-tieni kwart tal-2015 meta mqabbel mas-sena ta' qabel il-pagi f'pajjiżna għolew b'2% jew bi kważi €328 fis-sena. Mentri taħt il-gvern preċedenti l-ħaddim medju kien mar lura €70 wara l-effett tal-inflazzjoni, illum il-ħaddim medju mar aħjar b'230. Filwaqt li riżultati bħal dawn huma ta' sodisfazzjoni, il-gvern jemmen li f'dan il-qasam Malta fadlilha potenzjal kbir. Hemm bżonn li aktar nies joħorġu jaħdmu u li l-qatt ikompli jonqos. Fi stqarrija l-Partit Laburista qal li l-għen minn negattività u l-pessimizmu ta' Simon Busuttil u l-oppożizzjoni tiegħu, iċ-ċifri jkomplu joħorġu riżultati li jkattru l-ottimizmu fost il-familji Maltin u Għawċin u n-negozji.